L-unika soluzzjoni li l-Gvern qed jagħti fil-kwistjoni tal-pitkalija hi waħda li se tkun qed tagħti daqqa ta' ħarta lill-bdiewa. Net News kellem mal-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Agrikoltura, Sajt u Negozji Żgħar Edwin Vassallo fejn spjegan iktar dwar din is-sitwazzjoni. L-aħħar deċiżjoni li qed jieħu l-Gvern hija li l-pitkala jridhom jaħdmu miegħu bil-paga. Fi kliem ieħor, il-Gvern irid jinnazzjonalizza iġib taħt idejh il-bejħ tal-ħaxix u tal-bija tal-bdiewa tagħna. Dan kollu wara li kien hemm nuqqas ta' ftehim bejn il-pitkala u l-Gvern fejn minn hemmhekk l-Assoċjazzjoni tal-Pitkala waqfet taħdem u ilha b'din l-azzjoni għal xahar sħiħ. Dan qed iwassal biex il-bdiewa qed ikollhom imorru huma stess ibbiegħu il-prodotti tagħhom b'riżultat li mhux ikollhom biżżejjed ħin fl-għelieqi. Il-Gvern qed jagħmel għażliet li mhux se jħalli l-pitkalija tibqa' titmexxa kif kienet titmexxa b'mod normali. Ilha xahar ma titmexxiex b'mod normali u b'dan il-mod hekk ta' emerġenza il-pitkalija ma tistax tibqa' titmexxa. Il-bdiewa qegħdin jagħmlu l-aħjar li jistgħu biex ibiegħu il-prodotti tagħhom, però hemm min qed jitlef il-flus. Kien għalhekk li Edwin Vassallo appella lill-Gvern biex jieħu azzjoni li ma tħallix riperkussjonijiet. L-appell tiegħi lill-Gvern huwa wieħed. Qis mid-darba, però qabel ma tiddeċiedi ara li d-deċiżjonijiet tiegħek x'effett se jkollhom fuq il-bdiewa u l-bidja tagħna. Kristin Mamo għal Net News.